U hekk hija irresponsabilità kbira illi inti tirriżenja sena u nofs qabel l-elezzjoni, ġejt missu riżenja 2022, mhux illum. Ġifieri mhux qed ngħid għax kellu jibqa' ma li bqajt hemm issib hemm. Mhux terġa' titfa' lill-partit f'elezzjoni sena qabel. Dikjarazzjoni ċara tal-eks segretarju ġenerali nazzjonalista Clyde Puli waqt il-programm Il-Każin immexxi minn John Malija fejn kienet jiġi mistoqsi dwar ir-riżenja ħabta u sabta ta' Bernard Grech minn kap nazzjonalista. Puli kien segretarju ġenerali fi żmien li Adrian Delija kien kap, iżda mbagħad spiċċa telaq nofs triq minħabba l-illa tal-klikka estremista li eventwalment waslet biex qaċtet lil Delija minn kap. U mhux l-ewwel darba li tkellem dwar il-kaos fil-Partit Nazzjonalista maħluq mill-estremisti li ħakmuh. Puli għadu viċin Adrian Delija sal-lum il-ġurnata e kif l-eks kap qed jerġa' jittama li jkun fit-tmexxija tal-partit. Waqt l-intervista ta' Il-Każin, Puli kompla jgħidlek dwar Grech. Issa jekk inti tfajtu f'elezzjoni sempliċiment allura kif qed inti biex tesponi l-Roberta Mezzola, ma nistax nifhem x'ġid ikun sar lill-partit. Ma nistax nifhem. U jekk inti kellek issa tħobba jew ma tħobbiex a rising star fil-PN u b'dak li għamil tajta daqqa, allura l-verità id-daqqa bħal meta kien ħadda Delija ma tkunx għalija personali biss, imma tkun għall-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi minn John Malija jekk ir-riżenja ta' Grech kien iġbulit sottili għal Mezzola, Puli wieġeb li saret enfasi biex jitwassal dak il-messaġġ. Il-personal assistant tiegħu jekk kien hemm xi dubju il-ħatta wara fuq il-Malta Today kien ċert li jasal dak il-messaġġ. Puli kienet jirreferi għall-artiklu fil-Malta Today minn Ray Bezzina li t-lemenija ta' Grech wieħed mill-perċimes biex Adrian Delija tqaċċat minn kap. Fil-Malta Today Bezzina kien fetaħ attak fuq Mezzola u qal li wara li tattama kbira lin-nazzjonalisti li kienet ġejja Malta biex tmexxi l-PN minflok għażlet Brussell fuq Malta u l-partit. Sa dan it-tant One News diġà żvela kif Ray Bezzina illum jinsab wara l-kampanja ta' Alex Borch. B'rapporti fil-medja jiżvelaw kif wara li d-deputat Awċi kien ta' kelma lil Delija li mhux se jikkompetilu, dan iltaqa' mal-istess Bezzina f'kafetterija fil-Ħamrun. Wara din il-laqgħa Borch mar lura mill-kelma li kien ta' lil Delija. Nista' Delija akkużaw lil Borch bit-tradiment iżda dawk wara Borch għamlu l-istess akkuża lil Delija f'dik li qed kompli tirriżulta bħala sitwazzjoni ta' kaos kbir fil-Partit Nazzjonalista.